Il-Partit Nazzjonalista jiġħad bl-aktar mod kategoriku il-gidba ta' One News fejn fis-sensiela ta' fake news li tagħhom huma esperti iżavvintaw li s-sibt filgħodu kien hemm ġlied kbir fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista jisħaq li waqt din il-laqgħa ma kien hemm ebda ġlied fejn dawk preżenti qablu fuq it-triq il quddiem għal aktar tiġdid u tibdil fih dan il-Partit Nazzjonalista. Fake news oħra, One News qalu li waqt din l-istess laqgħa kien hemm pressjoni sabiex jitneħħa Carl Mifsud Bonnici. Din hija gidba oħra. L-inkwiet u l-problemi ta' diversi ex-ministri u deputati fil-Partit Laburista u t-taħwit fil-Gvern Laburista fosthom b'dak li qed jiġi fil-Korp tal-Pulizija, fil-każ tal-Vitis u Stewart u fil-kriżi tal-immigrazzjoni fost ħafna affarijiet oħra qed iwassal sabiex One News jinfex biss f'gideb. Fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li tlaqa' s-sibt filgħodu kien hemm ħafna rieda tajba u suġġerimenti minn kulħadd għar-riforma u t-tiġdid li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija inkarga lil Lewis Gallia sabiex iwettaq. Dan sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jissaħħaħ u jiġġedded.